iddeċida li jmur jiekol ġewwa restorant partikolari kellu l-opportunità li qatta ftit ħin jisma' kantanti u bands varji u dan għal għan nobbli. Il-Federazzjoni Junior Chamber International Malta ingħaqdu mal-grupp Survivors Malta biex tellaw attività bi promozzjoni għal kabina tal-annimali domestiċi ġewwa l-Isptar Mater Dei. Iżda biex tispjegani iktar dwar x'inhi eżatt din il-kabina, Net News kellem ma' Rachel Kassar, membru fih dan il-federazzjoni. Fi-2013 Jacob Kakija li huwa membru ta' JCI Malta kellu xi problemi mediċi u spiċċa trauma patient ġewwa Mater Dei. Għamil żmien twil ġewwa l-isptar u waħda mix-xewqiet kbar li kellu hemmhekk kienet li jiltaqa' mal-kelb tiegħu fi żmien li kien hemmhekk. Il-mama tiegħu bdiet taħdem u titlob il-permessi sabiex tinbena biċċa struttura li fiha jkun jistgħu jsiru dawn l-affarijiet u fl-aħħar nexxira ġib il-permessi. U dan biex ġewwa r-ristorant Hard Rock Cafe f'Bay Street saret maratona ta' 12 siegħa minn diversi artisti dawk li attendu kienu mħeġġa biex jagħtu donazzjoni żgħira favur din l-inizjattiva. Membru ieħor fih dan l-istess federazzjoni, Nicole Borg, għaltina li biex issir din l-inizjattiva tal-kabina hemm diversi spejjeż. Ġewwa Hard Rock ħajtkun għaddejja maratona ta' ġbir ta' fondi għal Reunited Pet Cabin, ħajkonna għaw 12 siegħa ta' mużika li bħalissa hija għaddejja, mużiċisti varji, Mark Anthony Bartolo minn X Factor, għandna Luke Chappell minn X Factor ukoll, ħajkonna Relic, ħafna artisti varji. U kollha qegħdin hawnhekk ban wieħed li nġibru l-aħħar 5,000 euro għal Reunited Pet Cabin biex nkunu nistgħu niffinalizzaw il-proġett tagħna. Matul il-ġurnata kollha, diversi persuni kienu qed jaġġornaw il-paġna ta' Facebook biex ixandru l-attività li saret, filwaqt li dawk li ma setgħux jattendu setgħu jagħtu donazzjoni, dan biex il-pazjenti li jkunu qegħdin l-Isptar Mater Dei għal tul ta' żmien ikunu jistgħu jiltaqgħu mal-annimali domestiċi tagħhom filwaqt li tagħti l-possibilità għal terapija tal-annimali. Fl-aħħar ġimgħat kienet lestiet il-pjanta tal-kabina u diġà bdiet tinbena biex fix-xhur li ġejjin tiġi inawgurata u tagħti spazju għal dawk li għaddejjin minn trawma relatata mas-saħħa.